Flaqa sabiħa ma' kunsillieri Laburisti u kandidati Laburisti għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' 8 ta' Ġunju li ġej, il-Prim Ministru Robert Abela wassal messaġġi ewlenin. Primarjament rimarka l-kandidatura b'saħħitha li għandu l-Partit Laburista u l-ħidma li tinsab għaddejja biex jitwettqu aktar proġetti anke fuq livell ta' komunità. F'dan il-kuntest Dr. Abela saħaq illi l-għajta ta' Tim Malta hija dik li tigwida lill-Gvern fil-ħidma tiegħu anke fuq livell lokali. Il-mexxej Laburista fakkar kif kull elezzjoni tibda xejn b'xejn u appella lil kandidati u lil kunsillieri biex ikomplu jiltaqgħu man-nies bħalma jagħmlu. Fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Prim Ministru innota l-ħidma fit-tfassil tal-manifesti elettorali fuq livell lokali flimkien mal-kandidati u saħaq li ninsabu fl-aqwa pożizzjoni biex inkomplu nsaħħu l-lokalitajiet tagħna. Il-Prim Ministru temm japprezza x-xogħol u l-kontribut tal-kandidati u l-kunsillieri fuq livell lokali.